Il-fazzjoni ta' Simon Busuttil pruvat tieħu taħt idea lill-midja tal-Partit Nazzjonalista il-Media Link f'tentattiv ieħor li jkollha vantaġġ fl-elezzjoni għal kap li jmiss. Għal dan il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo waqt il-programm Realtà fuq l-Istazzjon Nazzjonali hekk kif spjega lil kap tal-aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonalista irċieva email biex il-midja tal-Partit Nazzjonalista tingħaqad ma' nies differenti. Kien hemm email ukoll lil-Head of News tagħna fej xi ħadd saqsih biex jieħu konjazzjoni li l-midja trid tkun taħt dak jew taħt l-ieħor. Arrigo indika wkoll li l-messaġġi mill-grupp PN Plus li fuqu hemm investigazzjoni għaddejja mill-Pulizija kienu ġejjin minn esponenti ewlenin mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. U minn fejn ħarġu? Għandek idea? Daw ħarġu minn numru, il-numru qiegħed hemmhekk, il-numru ħajkun taħt investigazzjoni u mbagħad naraw. Il-numru tafu li mu dan number partikolari. Tafu l-minjajja dan number? Dak mhux jien ħan nikkonfermah, jikkonfermah ukoll l-awtoritajiet imma hemm screenshots ukoll li meta xi ħadd xi ħafna nies saqsew il-ċerti membri tal-Parlament daw rispondew li yes ġejja minn għandna. Min-naħa tagħha fuq l-istess programm Claudette Buttigieg bida fuq il-kuxjenza saħqet lid-deputati li sfiduċjaw lil Delija taw iċ-ċans lil kap sabiex jaħdem. Għattajtuh ċans, ħallejtuh jaħdem lejn dev matul dat 3 snin. Bidejja fuq il-kuxjenza? Iva. Madankollu Arrigo indika bil-kontra hekk kif semma lil Beppe Fenek Adami bħala l-persuna li mal-ewwel kien iddikjara li Adrian Delija mhux il-kap tiegħu propju fl-ewwel laqgħa tal-grupp parlamentari. Kien hemm xi ħadd mill-grupp parlamentari li eżatt kif ġie elett f'laqgħa partikolari kien dar Adrian Delija qallu inti m'intix il-kap naturali tiegħi. Iva, ekku. Jekk trid isem kien il-Viċi Kap predecessur li kien hemm. Intant fuq l-istess programm Robert Arrigo ikkonferma r-rapporti ta' One News li l-maġġoranza tal-grupp parlamentari ħatfu l-Kamra tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. Meta tħalt fil-Parlament rajt hekk imsejjaħ grupp li ieħor jintaqa' bħala grupp parlamentari fil-Kamra tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. Min-naħa tagħha Claudette Buttigieg deret skomda għall-aħħar meta kienet affaċċjata b'mistoqsija dwar jekk id-deputati li sfiduċjaw lil Delija humiex wara Therese Komodini Kakija. Għandkom fiduċja f'Therese li tkun il-kap tal-Oppożizzjoni, nimmaġna għandkom fiduċja li tkun il-kap tal-partit. Dawk huma żewġ affarijiet differenti u dik tkun deċiżjoni tagħha. Mhux se nitkellmu fuq kap ta' partit. Le, ma tlekx li jista' jkollok żewġ kapijiet. Ma temmen li għandha tkun kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-partit. Erġaj li temmen inti li għandha tkun il-kap tal-Oppożizzjoni għandu jkun l-istess persuna jkun il-kap tal-partit? Jiena nemmen li idealment iva. U wara li Komodini Kakija kienet iddeskrivit lil Delija bħala captain tat-tim saħ fil-ġibs, Buttigieg iddeskrivit lil Delija hekk. Aħna qegħdin f'tellieqa, alright? Fejn l-iktar żiemel importanti li għandek f'din it-tellieqa jidher li qed iċappa b'sew. X'tagħmel mhux iġġib żiemel ieħor? Fit-tmiem il-programm meta mistoqsi dwar il-persuni li jistgħu jitfgħu isimhom għat-tellieqa tal-kap, Robert Arrigo rrimarka li lilu ħadd ma semmih u qed jikkunsidra wkoll joħroġ. Fil-fatt ħadd ma jsemmini lini, ma dak li hemm bżonn wieħed jagħmel. Inti qed tikkonsidra wkoll? I'm considering all options.